Il-kwalità ta' ħajja ma tissarrafx biss fi flus, imma serenità, tranquillità, serħan tal-moħħ, ambjent san u arja nadifa. Dan kien kliem il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista Luis Pulis fi diskors li għamlet il-ħadd filgħodu f'attività politika li saret fl-Imsida. Luis Pulis saħqet li s-sitwazzjoni ta' traffiku edha biss tigrava u li l-ħin li l-familji Maltin u Awċina qattaw fit-traffiku u għahin misruq mill-effiċjenza u tħul ekonomiku ta' dawn l-istess familji. Intant jatennit li l-Partit Nazzjonalista ilu snin jimbotta l-qoddim l-implementazzjoni ta' trasport tal-massa proposta mamula mill-2017. Intant insistit li l-Maltin u Awċin huma mxebba bil-qerd ambjentali li ta' kuljum qed jaraw qudiem għajnejhom u appellat favur il-bidla fil-mentalità. Irridu neħilsu mill-mentalità illi l-iżvilupp, il-progress bil-forsi li tkun distruttiv. Jekk l-iżvilupp ikun sostenibbli jista' jkoeżisti mal-ambjent kemm urban, kemm rurali u anke naturali. Dan kollu fil-waqt li Shadow Minister għall-Edukazzjoni u Snajja Justin Xkembri fakkar fl-iskola tal-Imsida li ilha snin imweda mill-Partit Laburista u li qed tiswa lil pajjiżna miljuni kbar ta' euro li bihom setet saħansitra inbniet skola oħra. U għafakkar li l-Partit Laburista tjuża l-edukazzjoni għal skopijiet politiċi, preferenza l-attivitajiet politiċi li saru l-ħadd 10 ta' Marzu fl-iskola sekondarja ta' Ħalkirkop u l-ħadd 17 ta' Marzu fl-iskola primarja tal-Awra, dan għal kontrarju tal-Partit Nazzjonalista li jipprioritizza l-edukazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex partit arroganti illi juża l-edukazzjoni għal skopijiet politiċi. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-edukazzjoni tista' sservi lil poplu biex inkunu qegħdin nagħtu lura dak illi tawna missirijietna. Intant huwa tkellem dwar il-kriżi tal-enerġija ta' pajjiżna fejn tenna li l-Partit Nazzjonalista ilu li wissa rigward l-importanza tat-tieni interconnector, importanza li l-Gvern Laburista l-ewwel kien maqdar u redikola biex isset jibbaża t-tamit ta' enerġija fuq u tant li qabel ma nikkomunikaw miegħu se jdur fuq l-enerġija qadima tad-diesel.